Godfrey Leoni Ganado u Rachel Antoinette Williams, attivista tal-Occupy Justice li sejħu prostituta lid deputat laburista Rosien Kutajjar, qalu li kliemhom ma kienx malafamanti. Fit-tweġiba li għamlu fil-qorti għal kawża tal-libelli fetħetilhom id-deputat Rosien Kutajjar qalu li l-kummenti li saru kienu jammontaw għal fair comment. Kutajjar ppreżentat żewġ kawżi tal-libell brabta ma' tajjir personali li kien hemm fil-konfront tagħha fl-aħħar ġimgħat, tajjir u attakki fuq il-midja soċjali minn persuni qrib il-Partit Nazzjonalista, l-aktar mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Kutajjar qalet li kienet instigata tagħmel dawn il-libelli mill-fatt li fl-aħħar jiem donnu kien hawn min ried jiġġustifika diskors malafamanti bħal tajjir ta' aħba u aħba f'xalata fost kliem oħra u insinwazzjonijiet. Qalet li waqt li toss il-libertà tal-kelma ridet tibgħat messaġġ favur dibattitu iktar dinjituż. Edward Dominic Polidano ta' 32 sena ingħata sentenza ta' 13 xahar ħabs sospiżi għal sentejn wara l-instab ħati li sara id-dawl minn substation tal-kumpanija Go biex ixel kamra f'witrini fil-Baħrija. Keith Desmond Falzon, raġel ta' 41 sena minn Birżebbuġa, ingħata l-libertà provizorja fuq depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro wara li ġie mixli bit-traffikar ta' droga u li kellu materjal pornografiku ta' tfal. Huwa kien ilu jinżamm arrestat għal dawn l-aħħar 16 xahar. Falzon kien tressaq il-qorti mill-pulizija wara rejt li kienet għamlet fawissu ta' sentejn ilu f'garaxx tal-akkużat f'Birżebbuġa stess. Fil-garaxx instabu flus kontanti, materjal pornografiku illegali u droga. L-imħallef Giovanni Grixti laqgħat talba tad-diviża l-ħelsi mill-arrest wara li qies li għadda żmien biżżejjed biex il-prosekuzzjoni tressaq ix-xhieda tagħha fosthom tfal vulnerabbli li setgħu kienu vittmi ta' abbuż sesswali iżda li kienu għadhom ma telgħux jiġdu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.